Se nibqgħu nappoġġjaw il-vjaġġ edukattiv tal-istudenti u żgħażagħ billi nsaħħu l-istipendji budget wara ieħor. Hekk sostna l-Prim Ministru Robert Abela fi żjara li għamel fil-Giovanni Kurmi Higher Secondary fin-Naxxar fejn tkellem ma' bosta żgħażagħ li għaddejjin bl-istudji tagħhom. U rrimarka li f'Malta progressiva iż-żgħażagħ huma katalisti u se jkompli jsibu il-pajjiż warahom. Saħaq li għalhekk fil-budget tal-2026 il-Gvern se jżid l-istipendji bi 15%, investiment ta' 6 miljun euro fil-bwiet taż-żgħażagħ. Dr. Abela li kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima qal li dan l-appoġġ separat mill-lotja sa' 1500 euro fuq 3 snin lill-ġenituri tal-istudenti li jkomplu bl-istudju wara s-sekondarja. Fil-laqgħat tiegħu mal-istudenti il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza tal-attiviżmu tagħhom bħala vuċi żagħżugħa. Preżentament hemm 1300 studenti attennu l-Giovanni Kurmi Higher Secondary jistudjaw biex jiksbu ċertifikat tal-matrikola u jitlu fost l-oħrajn fl-Università ta' Malta. F'din l-istituzzjoni post-sekondarja jattendu wkoll studenti tal-programm GEM 16+ li jgħin studenti jiksbu ċertifikat f'livell 3 biex ikomplu bil-vjaġġ edukattiv tagħhom wara l-edukazzjoni obbligatorja.